Fil-5 ta' Diċembru li għadda l-Bord tal-MEPA kien ivvota favur li fl-ewwel 9 xhur tas-sena d-dieħla l-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara titħaddem bil-heavy fuel oil. Il-permess kien jgħid li l-Enel Malta għandha tagħmel 3 xhur minn Lulju sa' Settembru ta' din is-sena b'xogħol ta' monitoraġġ dwar l-effett ta' dan l-aktar żejt li jniġġes l-arja. Il-MEPA kienet qalet li għabbażi ta' dan il-monitoraġġ ikun stabilit jekk il-Power Station il-ġdida tkunx tista' tibqa' taħdem bil-heavy fuel oil anke wara dawn it-3 xhur. Imma l-konsulenti Ingliżi li tqabdu mill-Enel Malta biex jagħmlu dan l-istudju qalu li 3 xhur mhumiex biżżejjed u biex isir monitoraġġ sew hemm bżonn mill-inqas 6 xhur li matulhom il-Power Station tkun qed taħdem b'mod regolari. Għalhekk il-MEPA tipproponi li l-permess jinbidel b'mod li żmien impost tal-studju dwar il-heavy fuel oil jittawwal sa Ġunju 2013. Dan l-iżvilupp jikkonferma l-argument li kien tressaq mill-Kunsill Lokali taż-żona dakinhar ta' smigħ fil-5 ta' Diċembru 2011. Il-konsulent ta' dan il-Kunsill, il-Professur Edward Malija, kien iddikjara li 3 xhur biss ta' monitoraġġ ma kienx ser ikun żmien tajjeb biżżejjed biex wieħed jiddeċiedi fuqu.